It-taqsima tal-emerġenza iddewqek l-imrar u s-sabiħ tal-ħajja. Hekk stqar magħna l-konsulent Michael Spiteri fl-ewwel jum wara 5 snin iservi bħala chairperson tad-Dipartiment tal-Emerġenza. F'intervista ma' One News huwa spjega kif fit-22 sena li ilu jaħdem bħala tabib ra bosta inċidenti u każijiet differenti. Stqar kif saħansitra fl-aħħar 5 snin kellu jassisti f'inċidenti maġġuri u jaddatta flimkien mal-kollegi tiegħu għall-esiġenzi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19 li offriet l-ikbar sfida sa issa. Stqar kif madankollu li żjed momenti diffiċli huma dawk li jinvolvu tfal. Għalkemm ovvjament aħna nħossu għal kull pazjent li jkollna li sfortunatament ma jmurx tajjeb jew saħansitra jitlef ħajtu, biss l-agħar inċidenti definittivament huma dawk li jinvolvu l-tfal. U għalkemm dawn għall-grazzja tal-Alla huma rari ħafna, imma kull meta jkollna dawn iħallu impatt psikoloġiku fuq l-istaff kollu. Dr. Spiteri spjega kif madankollu xogħlu joffri momenti sbieħ ukoll, hekk kif stqar li l-isbaħ momenti huma meta tintebaħ li tkun salvajt ħajja. L-isbaħ esperjenzi huma meta tinduna li x-xogħol tat-tim tiegħek sewa biex salva ħajja. U għalkemm kull jum ikun hemm ammont ta' nies li jiġu salvati minħal il-mewt, ġieli jkollok dawk in-nies irdaw dejjem jibqgħu speċjali f'qalbek u jkollok ġenituri jew inkella qraba li jiġu jgħidulek grazzi ta' dak li għamiltu għax il-pazjent bis-saħħa tat-tim tagħkom mar il-quddiem u għex against all expectations. U spjega kif dawn l-istejjer ta' suċċess ma kinux ikunu possibbli kieku mhux għall-għaqda kbira li hemm fit-tim ta' professjonisti li jaħdmu fit-taqsima tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. It-taqsima tal-emerġenza hija monija b'teamwork kbir. U li kieku ma jkunx dak it-teamwork kieku la chairperson u laqqas il-membri l-oħra ma jirnexxilhom jiffunzjonaw. Fil-fatt żgur li tatni insight kbir tal-kapaċitajiet tan-nies tagħna. Għandna nies illi għandhom kapaċitajiet diversi illi jżommu lill-pazjent bħala l-ewwel u qabel kollox u għalkemm nistgħu ma naqblux fuq ċertu affarijiet fl-aħħar insibu dik it-triq illi tagħti sens. Dr. Michael Spiteri spjega kif issa jħares il-qudiem li wara 5 snin f'din il-kariga jirritorna għal kariga ta' konsulent fl-emerġenza filwaqt li jkompli jaħdem maċ-chairperson il-ġdid Dr. Patrick Farrugia. Millum għandna chairperson ġdid Dr. Patrick Farrugia illi għandna naħdmu flimkien jienu għal dan l-aħħar 20-21 sena, konna nafu xulxin anke minn żmien l-iskola. U aħna nkun qed naħdmu flimkien jiena issa fir-rol tiegħi ġdid ta' konsulent fl-emerġenza u fir-rol tiegħu ta' chairperson biex il-kura tal-pazjenti tkompli.